Mijiet ta' studenti li mis-sena akkademika li ġejja se jibdew jitalmu suġġetti vokazzjonali fil-qasam tal-kura se jkollhom l-opportunità wkoll li esperjenzaw fil-prattika dak li jsir fuq il-post tax-xogħol. Dan permezz ta' ftehim li ġie ffirmat bejn il-Ministeru tal-Edukazzjoni u l-Industrija taċ-Childcare u d-Djar tal-Anzjani. Il-ftehim isegwi ħidma kbira li saret fl-aħħar xhur f'20 skola tal-Gvern, tal-Knisja u indipendenti fejn bosta klassijiet ġew mamra b'tammir li jixbaħ dak li jinstab fil-postijiet tax-xogħol. Il-Kap Eżekuttiv ta' Care Malta, Natalie Briffa Farrugia, faħret dan l-investiment u fisritu bħala pass kbir fil-qasam tal-edukazzjoni tagħna. Qalet li t-tfal qed jiġu esposti għal qasam tas-saħħa u l-kura tal-anzjani. Permezz ta' dan il-kors nemnu li qed ninvestu fit-tfal minn età żgħira biex inkomplu nkabru fihom il-vokazzjoni. L-investiment li qed jagħmel id-Dipartiment tal-Edukazzjoni huwa kbir, l-equipment li hawn ġol klassi huwa propju x-xenarju reali li aħna nesperjenzaw fuq id-dinja tax-xogħol tagħna. Hija żiedet tgħid li l-kontenut u l-mod kif tfassal dan il-programm fil-klassi u fuq il-post tax-xogħol huwa tanġibbli ħafna waqt li l-kurrikulu jolqod bosta angoli tal-ħajja. Is-Sinjura Briffa Farrugia sostniet li din se tkun opportunità għalihom ukoll għax se tihom ċans li jkollhom aktar nies li jinteresshom il-qasam tal-kura li fi kliema jagħti ħafna sodisfazzjoni fil-ħajja tal-bniedem. L-Uffiċjal Edukattiva tas-Suġġetti Vokazzjoni u Applikati Michelle Bela laqgħet dan il-ftehim għax permezz tiegħu l-istudenti se jkollhom l-opportunità li minn barra li jtgħallmu fl-iskola imorru wkoll f'dawn id-djar tal-anzjani u f'ċentru għal ħarsien tat-tfal biex kollhom idea aktar wiesa tal-vokazzjoni li jridu jidħlu għaliha. Investiment kbir fuq il-laboratorji li għandhom ħafna riżorsi li jitfall u l-istudenti kollha ħajkollhom l-aħjar li tista' anki r-riżorsa biex huma jitgħallmu kemm jista' jkun viċin ir-realtà li hemm barra li għadha pitada forsi anke ħajaħdmu fiha. Però dan ħassejna li mhuwiex biżżejjed. Dejjem tajjeb li jmorru fl-industrija vera. U għalhekk sar dan il-partnership. Dawn il-klassijiet li huma l-ewwel tax-xogħol tagħhom f'Malta saru b'investiment ta' 10 miljun euro biex l-istudent jitgħallmu jmiddu jdejhom qabel jidħlu fid-dinja tax-xogħol. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.